Fix-xahar li fih se jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Simon Bużutti li kompli uża t-tattika tal-biża' dwar il-proġett tal-enerġija li ġie approvat b'mandat qawwi fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-ħadd filgħodu fil-Gażin Nazzjonalista tal-Isla, Simon Bużutti l-beżza li b'dan il-proġett jistgħu jiġġarfu l-ħitan ta' djar u jmutu n-nies. Illi il-ħitan ta' djar jiġġarfu u t-twieqi jitkissru mijiet ta' metri ta' distanza u jkun hemm ukoll fatalitajiet. Il-proġett tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija se jkun kopert minn studju ta' esperti u awtoritajiet indipendenti li iżda Simon Bużutti huma biss pupazzi. Għalhekk l-awtoritajiet m'għandhomx jitmexxew minn pupazzi. Wara li qabel l-elezzjoni ġenerali kien sejjaħ ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala l-gimmick tal-millenju, issa li wasal il-mument li titwettaq din il-miżura, il-kap nazzjonalista wissa li se jkompli jopponi. U din hija deċiżjoni li l-Partit Nazzjonalista ser jopponi. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari David Casa għal darb'oħra reġa' rrepeta li flimkien mal-Ewroparlamentari Roberta Metsola se jkomplu bil-ġlied tagħhom fi Brussell kontra pajjiżna. Kap tal-partit għalissa jridni Brussels flimkien ma' Roberta għax fadlinna ħafna ġlidiet sal-elezzjoni li ġejja. Simon Bużutti tenna lajta ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li l-Maltin ħossuhom kburin biss bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Sena wara l-elezzjoni, inti llum tħossok aktar gburi illi inti Malti jew anqas gburi illi inti Malti. Mill-ġdid, il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' kien negattiv fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment minkejja li se jiġġenera biljun euro fl-ekonomija tal-pajjiż u issa ġie approvat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea. Kif tista' tħossok gburi jekk l-identità tiegħek poġġiha għal bejħ, jekk hija tibieħna mad-dinja kollha? Sena biss wara l-elezzjoni li tat riżultat storiku lil Partit Laburista, Simon Bużutti qal li l-pajjiż għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Għalhekk hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista. Dikjarazzjoni li rrepeta għal darba darbtejn. U għalhekk hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista f'dan il-pajjiż. Fi kliemu kien il-Partit Nazzjonalista li dejjem ħareġ lil Maltin ta' nies. Għaliex il-Partit Nazzjonalista dejjem ħareġkom ta' nies.